Permezz ta' impjanti mamrin bl-aħħar teknoloġija pajjiżna se jgħaddi minn investiment qawwi fil-qasam tal-maniġġjar tal-iskart. Dan l-investiment se jinkludi l-bini ta' impjant li jġenera l-enerġija mill-iskart, impjant ġdid ta' trattament ta' oġġetti li jistgħu jiġu riċiklati, impjant ta' trattament ta' skart organiku għal produzzjoni ta' kompost għall-agrikoltura, kif ukoll impjant ieħor li se jkun qed jieħu post l-inċineratur għall-iskart kliniku u skart mill-biċċerija. L-art li se tkun qed tintuża biex isir dan l-investiment se tkun qed titnaqqas b'mod drastiku wara li l-Gvern sema' tħassib tal-familji li jgħixu jew li għandhom art agrikola f'dawk l-inħawi u b'hekk se jkun inqas minn terz tal-medda ta' art li se tintuża mill-proġett propost oriġinarjament. Fil-fatt dan il-proġett se jsir fuq medda ta' 82,000 metru kwadru ta' art u mhux 279,000 metru kwadru. Brabta ma' dan l-investiment favur l-ambjent fejn l-iskart se jsir riżorsa f'ekonomija ċirkulari, il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia saħaq li pajjiżna se jkun f'pożizzjoni li jwaqqaf id-dipendenza tiegħu fuq il-landfilling. Qed inħabbru l-ikbar investiment illi qatt ra pajjiżna fil-maniġġjar tal-iskart, dan se nkunu qed nagħmluh faċilitajiet state of the art illi permezz tagħhom se nkunu qed innaqsu l-bżonn illi pajjiżna jkompli jieħu l-art għal landfill, se nkunu qed nersqu lejn il-miri ambjentali tagħna kif ukoll il-miri ta' riċiklaġġ. L-impjanti msemmija se jkun qed jinbnew fiż-żona tal-Mata biex l-operat tal-waste surf jiġi ċentralizzat. Dan ifisser li impjanti u miżbliet oħra se jiddawru fi spazji miftuħa għal familji. Bħala waste surf se jkunu qed roddu lura lill-poplu f'green areas 3 siti illi flimkien imissu mal-180,000 metru kwadru illi huma l-Qortin Għawdex u t-Tfulija fiż-Żurrieq kif ukoll l-impjant ta' Sant'Antni. Il-kap eżekuttiv tal-Waste Surf, Richard Bilocca, spjega kif huwa dmir tal-kumpanija li tilħaq l-ambizzjonijiet ambjentali ta' Malta. Saħaq li Waste Surf għandha mandat sabiex tmexxi xogħlijiet relatati ma' dan l-investiment, inkluż studji ambjentali biex din il-viżjoni ambizzjuża tiġi implementata. Il-proċess miexi ġmielu ħanibdew bil-procurement fil-ġimgħati li ġejjin ħajsiru l-istudji kollha neċessarji biex bekk il-pajjiż ikollu infrastruttura fejn jidħol il-maniġġjar tal-iskart illi tħares lejn il-futur u li tbedna mill-landfilling. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.